Dan huwa żmien bl-ebda preċedent, żmien fejn aktar minn qatt qabel huwa importanti li leħen iż-żgħażagħ jinstema' b'importanza minn min qed imexxi. Hekk sostniet il-President tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ Chiara Vassallo fit-tnedija tal-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ għal din is-sena, sena karatterizzata minn pandemija li ħallit l-effett tagħha anke fuq iż-żgħażagħ Awċin u Maltin. Huwa importantissimu li żgħażagħ dejjem jibqgħu jsemmaw leħinhom li l-politikanti tagħna u l-entitajiet ikkonċernati dejjem jibqgħu jismawna, kemm f'sitwazzjonijiet normali jaħseb wara aktar f'sitwazzjonijiet bħal dawn tant bla preċedent fejn iż-żgħażagħ għandhom tant idejat tajbin li jistgħu joffru perspettivi differenti li f'sitwazzjonijiet bħal dawn nistgħu naraw kważi li iż-żgħażagħ jiġu affettwati kważi iktar mill-adulti. Il-National Officer tal-KNZ Kristina Filletti spjegat ma' Net News li minkejja li s'issa d-data għadha mhux stabbilita minħabba l-konsegwenzi li l-pajjiż għaddej minnhom kawża tal-COVID-19, spjegat li xorta waħda l-Parlament taż-żgħażagħ ser ikun qed jiġi rrappreżentat. Madankollu għal din id-darba ser issir seduta waħda biss b'rappreżentanti li l-età tagħhom dvarja bejn it-13 u l-35 sena. Jaspjegat ukoll li f'din is-seduta ser ikunu qed jiġu diskussi 4 temi: l-immigrazzjoni illegali, l-attiviżmu taż-żgħażagħ, l-effetti tal-COVID-19 fuq l-ekonomija, kif ukoll l-importanza tal-isport u l-arti f'Malta. Avolja dawn l-aħħar 3 xhur ma tantx kienu faċli u forsi ma tantx kien hawn opportunitajiet, aħna xorta waħda nixtiequ li nkomplu naħdmu għaż-żgħażagħ u għalhekk aħna ddeċidejna li nagħmlu l-launch tal-Parlament. Preżenti kien hemm ukoll il-Membru Parlamentari Nazzjonalista Clyde Puli fejn sostna illi dan il-Parlament Nazzjonali taż-żgħażagħ huwa opportunità unika sabiex tissaħħaħ id-demokrazija f'pajjiżna u li jimla lis-soċjetà b'kuraġġ għall-futur. U appella wkoll sabiex il-Gvern ma jagħtix ġenb liż-żgħażagħ iżda l-għajnuna kollha illi hemm bżonn mod partikolari fid-dawl ta' żminijiet illi qed ngħixu fihom illum.